Matul il-sekli tafu bħali il-Knisja kellha tiġġieled diversi kontroversi, ġifieri għalaw argumenti min jifhimha ħaġa u min jifhimha mod ieħor. Pereżempju fil-seklu 4 u 5 il-kwistjoni taħraq kienet dwar id-divinità ta' Kristu. Ġesu huwa veru Alla u l-Knisja kellha tiġġieled u tiddefendi dik il-verità fundamentali tal-Evanġelju. Matul is-sekli kollha l-Knisja ġġielet. Waħda mill-ġildiet tagħha kienet propjament il-tagħlim li qegħdin nitalmu bħalissa dwar il-perseveranza tal-qaddisin. Wara r-riforma kien hemm raġel jismu Jacobus Arminius illi ma kienx jaqbel f'kollox ma' t-tagħlim evanġeliku kif inħadnu aħna u dana il-tagħlim tiegħu sar pjuttost popolari, hekk illi il-Knisja fl-Olanda u nħawi qrib kellhom ilaqqgħu biex ngħidu hekk sinodu jew laqgħa ta' pastors u teologi u skulari flimkien f'belt jisimha Dordrecht u hemmhekk iddiskutew u raw fuq din il-kwistjoni. U fil-rapport tagħhom, il-kitba tagħhom kitbu hekk. Din id-dottrina rigward il-perseveranza tal-qaddisin u l-fidili u ċ-ċertezza tagħha li Alla għall-glorja ta' ismu stess u l-konsolazzjoni ta' irwieħ twajba u rija fil-kelma tiegħu u jimpressjona fil-qlub il-fidili, il-bniedem mitluf ma jifhimiex. Satana joboda, id-dinja tirredikola, l-ignoranti u l-ipokriti ikasbruha u nisbaljati jopponuha. Imma l-arusa ta' Kristu, ġifieri l-fidili vera ta' Kristu, dejjem ħabbewha bħala teżor ta' valur inestimabbli u defendieta konsistentament. U Alla li kontra tiegħu ebda pjan ma jirnexxi u ebda potenza ma teleb jieħu ħsieb li l-Knisja tiegħu tibqa' tiddefendiha. Lil dan Alla l-Missier li ben u l-Ispiritu Santu jkun iġġieħu sebħ għal dejjem ammen. Dawn in-nies l-antenati tagħna fil-fidi għarfu l-importanza illi aħna nemnu li Alla bil-grazzja tiegħu kapaċi iżomna sa tmiem. Alla jsejħilna mhux se jabbanduna xogħlu imma jibqa' jopera fina bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u bil-merti tal-sakrifiċċju u l-xogħol glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla l-Missier skont il-pjan infallibbli tiegħu attwalment wassalna biex iva nirtu il-glorja tal-ġenna. Dan li qegħdin jgħidu dawn l-antenati tagħna fil-fidi. Għawek qegħdin jgħidu u bir-raġun illi l-mitluf ma jifhimiex u Satana joboda u l-ignoranti u l-ipokriti ikasbruha. L-ignoranti ġifieri dawk in-nies illi ma rriflettewx u ma studjawx sewwa x'tajt l-Iskrittura fuq dil ħaġa. Il-Kristjani jista' jitlef is-salvazzjoni jekk inti ma studjax l-Iskrittura sew, tajt jista' jitlefha għax nara nies illi kienu Kristjani u m'għadhomx. Imma jekk inti studjajt sewwa l-Iskrittura u allura inti mgħallem minn Alla, tajt illi le. Alla huwa fidil, dak li sejħilna huwa fidil u attwalment jasal biex għaddisna l-kollox fir-ruħ, fl-Ispirtu u fil-ġisem tagħna sal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. L-ipokriti ikasbruha. Knisja Kattolika tkasbara din id-dottrina u tajjarna u bebda mod ma taċċetta illi tista' tkun ċert illi Alla iżommok fil-fidi u jżommok sal-aħħar. U mhux talli ikasbruha fis-sens illi jagħtu prezz għoli wisq għalija. Mhux biss f'din il-ħajja ma tafx fiex int, imma wkoll fil-ħajja li jmiss inventaw dan l-istat fittizju, il-purgatorju biex jgħidu li hemmhekk trid tagħmel pattija adekwata għad-nubiet tiegħek. Knisja Kattolika tkasbar d-dottrina, imma wkoll irrid nikkonċentra l-aktar fuqna l-evanġeliċi li aħna ħafna nies hekk imsejħa evanġeliċi wkoll ikasbruha d-dottrina. Ikasbruha fis-sens illi l-Evanġelu iraħsuh u jagħmluh tant cheap
illi prattikament il-bniedem, nies in ġenerali kapaċi minn għalihom laqgħu l-Evanġelju u allura jaslu biex jemnu li huma sikuri għall-eternità li ċertament se jmorru l-ġenna meta fil-fatt mhumiex. Dak li qed jiġrilhom il-ġurnata tajjeb li nkunu nafu minn xiex għaddejja l-Knisja, ħafna ħafna ngan mhux biss pajjiżna ma wkoll speċjalment barra minn Malta. Ir-rapport li nisimgħu ta' knejjes li qegħdin jagħtu assigurazzjoni falsa dak li jkun. Fis-sens li jgħidulek u jirraġunaw li la darba inti taċċetta l-Ġesu, allora ma tantx importa kif tgħix. L-aqwa li temmen fih, l-aqwa li inti għandek il-fidi tiegħek fih, u dak mhuwiex il-Vanġelu. Kif se naraw? Din l-iżball trement magħruf popolarment bħala easy decisionism. Li inti tagħmel deċiżjoni tant faċli li sempliċement wieħed kelmek minn għalik x'għandek il-Vanġelu u jistiednek biex titlob u inti titlob u minn għalik alla ħafrilek għax tlab talba u minn għalik sejr il-ġenna għax tlab talba. Meta tibqa' tgħix l-istess ħajja blandiema, l-istess ħajja fid-dnub, l-istess ħajja vizzjata ta' qabel, da l-easy decisionism beda fi żminijiet riċenti mill-evanġelista Amerikan Charles Finney. Charles Finney ried aktar minn kollox li f'kull laqgħa kull darba li jippriedka, ried li jara n-nies jikkonvertu. Akkosta kollox. Ried li jgħott in-nies li jikkonvertew. U allura kien jagħmel minn kollox, ivvinta l-Mourners Bench, il-bank fejn wieħed jista' jmur biex jitbekka dnubietu biex imbagħad bħalli kieku abrakatabra b'sempliċi talba sar Kristjan. L-iżball gravi ta' Charles Finney baqa' jiġi perpetwat, baqa' jiġi popolarizzat u llum il-ġurnata il-Knejs Evanġeliċi huma infestati. Huma mdakkra sew b'dan l-iżball. L-idea illi jekk inti sempliċement smajt illi hemm Alla u inti midneb u Ġesu mit għalik u aċċetta l-Ġesu billi tgħid sempliċi talba u sirt Kristjan. L-affarijiet mhux hekk. Dan mhuwiex l-Evanġelju apostoliku, l-Evanġelju apostoliku huwa ħafna aktar minn hekk u joħodha qatta bla ħabel kontra din l-idea ta' easy decisionism. Il-fatt li l-Evanġelju tant poġġejnieh fuq l-iskaffa tisfennet biex ħadd ma jkun skandalizzat bih, biex ħadd ma jkun imbuttat minnu, imma nagħmluh prattikament ħalli naraw in-nies jikkonvertu. U ħafna knejjes din l-idea ta' church growth li hija tant popolari barra minn Malta, rridu naraw il-Knisja tikber. Irrid nara l-Knisja tikber jiena, ovvjament. Imma bil-metodu talla, u bil-qawwa talla, u bil-barka talla. Il-fatt li aħna li tista' żżejt in-nies fuq il-reġistru tal-Knisja bħala imsieba bħala membri fil-Knisja ma jfissirx il-Knisja tikber. Ok, forsi s-siġġiet qed jitlew, imma dawk in-nies verament daħlu fis-saltna talla, verament huma konvertiti dik hija l-kwistjoni kollha. L-easy decisionism hija tqarraq b'ħafna nies. Bonhoeffer, il-pastor Ġermaniż li miet martri fi żmien in-Naziżmu, kiteb ktieb illi fuq iħalla impatt trement. The Cost of Discipleship, fejn jiddiskuti x'jiġifieri tkun Kristjan, U jitkellem ħafna dwar cheap grace. Skużawni dawn il-kliem bl-Ingliż, ma dana jiena qed niftilkom għajnejkom għax qed jiġi barra minn Malta. Dak li jiġi barra minn Malta jinfiltra, speċjalment meta tant għandna mezzi moderni ta' komunikazzjoni, internet u x'naf jien. Cheap grace illi semma u ġġielet kontrija Bonhoeffer fil-ktieb tiegħu.
illi l-grazzja hija tant irħisa illi prattikament tista' tibqa' kif int, tista' tibqa' tgħix il-ħajja normali kif inti basta aċċetta l-Ġesu. Meta Ġesu bagħat lid-dixxipli biex jevanġelizzaw id-dinja, qal illi morru fid-dinja kollha u xandru l-Evanġelju u għamlu dixxipli. Ġesu ma jridx nies illi jum fost l-oħrajn insertaw semaw messaġġ u talbu talba u marru l-eddar unsew kollox u min għalihom huma salvati issa. Dak huwa l-periklu. Grazzja irħisa illi bija u minajra ħajtek baqgħet l-istess. Dawn nies ma jafux jew insew aħjar illi Alla mhux biss irid isalvana mill-kundanna tad-dnub, Alla mhux biss irid isalvana mill-pwina tal-infern, ma wkoll irid isalvana mill-prattika tad-dnub. Meta Ġesu ġie fid-dinja, lil Ġuseppi l-Anġelu qallu semmih Ġesu għax hu jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom. Mhux isalvhom fi dnubietom, isalvhom joħodhom il-ġenna mentri f'ħajjithom aħallihom jafġu u jitħamġu bħalma kienu qabel fit-tnub. Ġesu jisalvana minn dnubietna. U allura din l-idea illi Bonhoeffer jafżana kontrija ta' grazzja irħisa. Rridu noqogħdu attenti illi aħna nfusna ma ddakkarniex biha. U għalhekk aħna nitkellmu dwar il-perseveranza tal-qaddisin. Min huma dawk in-nies li jibqgħu sa tmiem? Huma l-qaddisin. Huma dawk in-nies li Alla jarafhom bħala tiegħu. Bħala nies magħżula, nies imsejħin, nies mifdija, dawk in-nies iva jipperseveraw, dawk in-nies ikomplu. Il-bqija ma jkomplux. U għalhekk din id-dottrina tant għażiża għalina ma nsejħuliex is-sigurtà eterna tal-fitil. Għax is-sigurtà eterna tista' tkun illi wieħed għax talab, jew għax għamel deċiżjoni, jew għax ħassu emozzjonat, jew għax forsi jmur il-Knisja wkoll. B'daqshekk jista' jaħseb illi ħobżu huwa maħbus u żejtu fil-kus u wara d-dinja se jmur il-ġenna minnu fih. Il-Bibja tgħidilna li għandna niddu bħal kwiekab fis-sema. Kewba tfittixa meta tfittixa ħassiba. Però mal-kwiekab jidhru wkoll il-kewba feġġa, tafu l-kewba feġġa shooting star. Li tidher għal ftit u terġa' taqab, terġa' tisparixxi. X'in tidher kulħadd tistaġeb. U ħafna nies iva bl-emozzjonijiet tagħhom u biż-żelu tagħhom u bl-entużjażmu tagħhom kapaċi jikkonvinċuk li huma Kristjani. U jingħaqdu fil-Knisja u jsiru attivi u bdew jaqraw il-Bibja u jindaħlu fil-ministeri. Però din hija garanzija li dik il-persuna hija verament konvertita. Irridu noqgħdu attenti kif Ġesu nnifsu meta spjega kif l-Evanġelu jilħaq lil diversi nies. Tajjeb, jgħid illi ċerta żerrija, il-kelma ġifieri fejn taqa', ċerta żerrija taqa' fuq art bil-blat. Mark 4, vers 16, ifhemilna. Dawn huma dawk li jinżeraw f'art bil-blat. Li meta jisimgħu il-kelma, innutaw daqsxejn, jilqawha mill-ewwel bil-ferħ. Jaċċettawha mill-ewwel mingħajr ma jikkonsidraw xejn, mingħajr ma jgħoddu n-nefqa, mingħajr ma jaraw x'se jiswielhom jekk huma jilqgħu l-Evanġelu f'ħajjithom, mill-ewwel jilqgħuha u jilqgħuha bil-ferħ. Tittara l-emozzjonijiet tagħhom, tittara li joqomsu bil-ferħ il għaliex sabu issa dan it-teżor, però Ġesu jkompli jispjega. Jilqgħu bil-ferħ m'għandhomx fihom infushom. U għalhekk idumu xi żmien. Idumu fil-mogħdija tal-Evanġelu għal xi żmien.
Għaliex għax mhumiex konvertiti ġenwini. Idumu għax iż-żmien x'jiġri mbagħad wara meta jinqala l-għali jew it-taħbit minħabba l-kelma mill-ewwel jitfixklu, jiskandalizzaw ruhom, jaqgħu josfu. Meta tiġi l-prova, s-sija tal-prova, u mhux kapaċi jieħdu deċiżjonijiet għall-unur ta' Kristu. Imbagħad, kif qegħdin ngħidu tfittixhom u ma ssibhomx. Però irridu noqgħdu għat illi vera ħafna Kristjan, ħafna nies forsi bajnejna u b'dak li nisimgħu ngħidu dawn Kristjani. U ma jkunux. Il-qalb tal-bniedem Alla biss jafa. U Alla biss jaf il-dawk li huma ta' bilħaq mwielda mill-ġdid. Każ famuż fejn għandna 12 raġel illi Ġesu sejħilhom bħala apostli. Tajjeb, u Ġuda wieħed minnhom kien reprobat, ma kienx salvat. Ġesu mill-bidu qal mhux jiena għażiltkom 12 u wieħed minnkom huwa xitan. U sal-aħħar nett. Dawn għamlu 3 snin u nofs flimkien, jgħixu flimkien, jitħaltu flimkien, jivvjaġġaw ma' Ġesu flimkien, u l-apostoli oħra qatt ma suspettaw illi Ġuda kien aħwa, kien ħu fals. F'Ġwanni 13. Ġesu qiegħed wara li ħaslilhom riġlihom u tkellem dwar l-indafa, intom indaf. Ma mhux kollha kemm intom qed jgħid. Kien jaf. Mhux kollha kemm intom. Jkompli jgħid imbagħad. Vers 18. Ta' Ġwanni 13. Mhux għalikom il-koll qiegħed ngħid. Jien naf lil min għażilt. X'komfort u x'faraġ. Hija il-kelma li Ġesu rajt tajb jaf in-naċ tiegħu, jafhom bisimhom. U qal dawn jimxu warajja u jarfuni u jien nagħtihom il-ħajja dejjem. Hemm din relazzjoni intima u dejjema bejn ir-raj u n-naċ. In-naċ li ma jmorrux wara xi ħadd mikri. Imma jarfu leħen ir-raj tagħhom. Jinnaf il-min għażilt, imma biex isseħħ l-Iskrittura min jiekol il-ħobs miegħi refa' għalija għarqubu. Ġuda illi kien f'xirka ma' Ġesu, jgħix miegħu, jivvjaġġa miegħu, jekk Ġesu bagħthom jippritkaw Ġuda mar jippritka u l-ħaġa kollha kemm hi. Ġuda kien wieħed minnhom finalment spiċċa biex refa' għarqubu dar kontra Kristu. Tassew ngħidilkom min jilqalili jilqalil minn batni. Wara dan Ġesu tħawwat fl-Ispiritu u xetu qal tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Biex jagħmilha ċara li qatt mhu żbaljat jew forsi ma jafx qed jiġri. Ġesu li jaqra l-qalb umana bħal tip miftuħ. Hawnhekk qed jgħid minn qabel wieħed minnkom se jitradini mbagħad id-disċipli ħarsu lejn xulxin billi kienu fid-dubju għal min kien qed jgħid. Ġifieri Pietru, Ġagbu, Ġwanni, Bartilmew, Mattew u l-bqija bdew jgħidu forsi jien se nittradih. Ħadd minnhom ma suspetta min kien. Il-reċta Ġuda l-Iskariota tant laba tajjeb u sabiħ u konvinċenti, ħadd ma dalla ħadd ittradih. M'għamlux hekk. Fatti Ġwanni qal lil Pietru saqsih għal min qed jgħid. Ma kellhomx idea min. Hija xi ħaġa tal-biża' mhux vera. Hija xi ħaġa li għandha daħħalna f'qoxritna li nirriflettu narfu ta' bilħaq. Mhux id-deċiżjoni li ħadd ma nafx kemm il-sanilu. Il-kwistjoni kollha hija qiegħed ngħix preżentament bħala Kristjan. Il-ħajja tiegħi hija konvinċenti illi ħajja konvertita fl-indiema.
għaliex jibqa' l-fatt li Alla ma jqarqux bih. Dak li dak li qed jiżra hekk ukoll jaħsad. U allura aktar aktar meta nafu li Alla huwa omniscienti u jaf is-sigriti u l-moħbiet tal-qalb tagħna. Jaf fiex ninsabu miegħu. Fi Ġwanni 6 vers 64 Ġesu jgħid imma hawn xi wħud minnkom wara li priedka dwar innifsu bħala l-ħobs li nżemm is-sema li wieħed jeħtieġ jiekol minnu biex jgħix għal dejjem. Hawnhekk qed jgħid hawn xi wħud minnkom li ma jemnux għax kien jaf Ġesu mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien li kellu jitradih. Ġesu jaf il-qalb tagħna, jaf it-tħul u l-ħruġ tagħna meta ma' Nikodemu għandu. Ġwanni jgħidilna qabel ma' Nikodemu, Ġesu ma kellux bżonn li xi ħadd jgħidlu x'hemm f'qalb il-bniedem, xu stess kien jaf x'hemm f'qalb il-bniedem. U meta ma' Nikodemu bil-ħafna ftaħir u komendazzjoni aħna nafu li inti mgħallem ġej minn għand Alla x'ħadd ma jista' jagħmel dal-mirakli li tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. U Ġesu marlu propjament fil-bżonn partikolar tiegħu. Flok ma qed jgħidlu fuq il-miraklu fuq innifsu jekk wieħed ma jitweġġ mill-ġdid. Ma tistax tara s-salta tagħna. Nikodemu qallu inti prattikament bniedem mitluf u għadek m'intix fis-salta tagħna. Hija xi ħaġa li tajjeb nikkonsidrawha il għaliex Bibja tabżana dwar aħwa foloz. Pseudo Adelphoi. Adelphos aħwa pseudo taparsi. Aħwa ta' parsi. Aħwa li jindieħsu, jinfiltraw fil-kongregazzjonijiet, jiffermaw isimhom bħala membri fil-Knisja saħansitra. U l-Bibja tgħidilhom aħwa foloz. Aħwa foloz li ħana jridu noqogħdu attenti għalihom il għaliex la darba ma għandhomx l-ispirtu talla. Żgur se jinfluwenzawna għal-ħażen. Dawn jistgħu kollhom esperjenzi nobbli, eċitanti, ferrieħa, minn kollox jistgħu jagħtuk testimonjanza li tibqa' bħalek miftuħ. Għall osservazzjoni umana huma Kristjani. Għax hekk mhumiex Kristjani huma minnu. Qegħdin nitkellmu dwar kemm il-bniedem kapaċi iqarraq l-oħrajn imma qar minn hekk. Iqarraq bih innifsu. Iqarraq bih innifsu. L-iżgħet ħaġa faċli li nistgħu nagħmlu. U allura mhuwiex fl-interess tagħna li din dottrina qegħdin nikkonsidraw. Il-perseveranza tal-qaddisin ejjew nsejħula hekk. U ċoe li Alla li jsejħilna tajjeb mill-mument li jsejħilna jibda jagħmilna qaddisin. Jibda jittrasformana għad aktar mill-lum, illum aktar mill-bieraħ, jibdilna fi xbija ta' ibnu Ġesu Kristu. Mhux nibqgħu fossilizzati, mhux nibqgħu ikkakkmati fid-dnub u fil-vizzju, ma nibdew ninżaw il-qadim bil-passjoni ħżina tiegħu u fl-istess ħin nilbsu l-ġdid. Il-bniedem il-ġdid, mġedded skont Alla fil-verità u s-sewwa. Il-perseveranza tal-qaddisin mhux is-sigurtà eterna tal-fidil. Għaliex is-sigurtà eterna dina jużawha nies ġeneralment illi għandhom fl-interess illi jikkonvertuk. U aħjar illum milli għada, għaliex iridu jkabbru l-ego tagħhom, iridu inefħu il-propaganda tagħhom, iridu jurikom kemm għandhom suċċess fil-knies tagħhom għax il-knisja qed tikber. Numerikament, is-sena l-oħra konna 100 ma d-darba issa dis-sena qegħdin 150. U beħsiebna kosta kollox is-sena d-dieħla nkunu 200. Dak it-tip ta' raġunament illi mhuwiex qed jaraf. Illi l-ispirtu, ir-riħ jonfoħ ferit, inti tisma' l-ħoss tiegħu ma tafx fejn hu ġej. U lanqas fejn hu sejjer, ekku kull wieħed jitwet mill-ispirtu. Il-Kristjan ġenwin
isir Kristjan ġenwin għax huwa r-riżultat tal-ħidma tal-Ispiritu Santu fil-qalb tiegħu, mhux għax int ġeltu, jew ħajjartu, jew sfurzajtu biex jgħid talba. Forsi ġiri kontu fi knies oħra u rajtu tal-fejt isiru, aħna ma nagħmluhomx. U ma nagħmluhomx apposta għax narfu illi Allu sovran fl-għodda tas-salvazzjoni. Aħna nxandru l-Vanġelu, nispjegaw il-bxara tajba, nappellaw in-nies biex jilqgħu dir-rikonċiljazzjoni illi Alla ħejja u temm f'ibnu Ġesu Kristu, u nispjegaw kif wieħed jeħtieġ illi ikollu l-fiduċja sieħa tiegħu f'Ġesu Kristu. U mhux biss jarfu bħala dak li jaħfirlu d-nubijiet, ma jarfu bħala is-sit illi issa għandu li jikmanda x'għandu jagħmel f'kull qasam ta' ħajtu għax hu xtraħa lih innifsu. Xtraħa lih innifsu. Il-Kristjan mhuwiex tiegħu innifsu biex jagħmel bħajtu dak li jridu u dak li jfettillu. Ma jinsab fil-possess tas-Salvatur Sidna Ġesu Kristu. Allura ma jaqblinniex nużawha din it-tikketta s-sigurtà eterna tal-fidil. Għaliex tintuża spiss minn dawn in-nies li ħsiebhom biex ikollhom suċċess. Għal darba oħra jiena favur is-suċċess. Min mhux favur is-suċċess. Min minna ma jridx li l-poplu Malti iwieġeb għall-Vanġelu u jdu li Alla. Dik hija xewqa tremenda u xewqa li tsuqna l-qudiem minn ġurnata l-oħra. Ma rridu konverżjoni ġenwini. Li x-xogħol ta' ikun. Mhux ix-xogħol tagħna bil-psikoloġija jew bil-influenza tagħna fuq il-moħħ tal-bniedem. Dak ma jiswa xejn. Meta ngħidu l-persevranza qaddisin qegħdin nwissu kontra din l-idea jew tas-suġġeriment illi l-fidil huwa sikur għall-eternità jagħmel x'jagħmel. Jagħmel x'jagħmel. Għal tista' tkun Kristjan il-famuża tikketta Kristjan karnali. Skużi, Kristjan karnali, Kristjan li qed ipaxxi il-passjonijiet tal-laħam u jagħmel dak li jfettillu u li Ġesu ma jarfux bħala sidu, Kristjan karnali kontradizzjoni. X'inti tgħid? Inti qed tgħid li ċirku jista' jkun kwadru? Kristjan impossibbli jkun karnali. Meta Pawlu fażal Korinti għallhom jien ma stajx nitma'kom il-laħam, għadkom trabi, għadkom karnali, għadkom qegħdin ġibu ruħkom, qiskom nies mitlu fi keti ċanfarhom. Kiet jurihom li din mhijiex l-istandard tal-Kristjan. Mhix l-istandard tal-Kristjan. U allura le, ma nistgħux ngħidu li Kristjan fl-inverted commas. Huwa Kristjan jagħmel x'jagħmel, imqar jekk jirrigressa, imqar jekk imur lura, imqar jekk jerġa' lura l-modijiet tad-dinja. Hemmhekk imbagħad ikollna mistoqsija u ngħidu dak Kristjan jew mhux. U tweġiba skont l-Iskrittura le mhux. Għax suqal x'jiswa li tgħidu li sit u ma tagħmlux dak li ngħidilkom. Tisimgħu il-kelma u ma taġġixux fuqha, x'jiswilkom. Veru kif rajna l-ġimgħa l-oħra. Il-Kristjan ġenwin kapaċi jiżloq, kapaċi jitneb, kapaċi jfir il-kuxjenza tiegħu, kapaċi inikkat l-Ispiritu tal-Alla. Nafu da. Huwa mistħija meta Kristjan jagħmel hekk għaliex qed jitneb kontra Alla li issa ddikjara u wassallu l-imħabba tiegħu fi Kristu Ġesu. Ma impossibbli għal dak il-fidil ġenwin u impossibbli li jabbanduna ruħu għad-nub. Bħalli kieku qatt mhu xejn, Rumani 6:14. Ħanerġa' nirrepeti, naseb tajjeb illi nirrepetu iva. Forsi nikkonvinċu ruħna. Għax id-dnub
ma jiddominax aktar fuqkom. Għax m'intomx taħt il-liġi ma taħt il-grazzja. Pawlu qed ikellem il-Kristjanu qed jgħidilhom bħala stat ta' fatt. Bħala stat ta' fatt, mhux forsi jew qabbli jew probabbli jew 66%. Pawlu qed ikellem il-Kristjanu qed jgħidilhom id-dnub mhux se jiddomina fuqkom, mhux se jaħkem fuqkom. Għax m'intomx taħt il-liġi. Ma taħt il-grazzja. Jekk ta' bilħaq qegħdin fil-grazzja ta' Alla u Alla sejħilna, dik il-grazzja se tgħallimna skont l-ittra ta' Titu biex niġħdu l-ħażen u kull il-legalità u nħarsu l-qudiem għal dik it-tama kbir kad-dera glorjuża tal-Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Il-Kristjan ġifieri jgħix fid-dawl tal-avvent glorjuż ta' Kristu. Mhux jinsa li hu Kristjan? Jinsa mbagħad meta jfettillu l-ħadd filgħodu mur il-Knisja? Jew din l-idea li tagħti tħalli lil Ġesu jsir parti minn ħajtek. Dik hija dagħwa. Ma kemm nużawha? Kemm nużawha? Ħalli Ġesu jsir parti minn ħajtek. Ġesu ma jridx ikun parti, skużi, mill-ħajja moqżiża tiegħek u mill-ħajja mid-dimba tiegħek. Ġesu jrid joqtol il-ħajja tiegħek sabiex jagħtik il-ħajja tiegħu fik. Galatin 2, mhux vera. Jiena msallab ma' Kristu. Ma x'sar mill-ħajja tiegħi? Spiċċat. Mietet. Xi ħaġa tal-passat. Jiena msallab ma' Kristu, ma dak kollu jien ngħix mhux jien, huwa Kristu li jgħix fija. X'differenza Kristjan ġenwin? Kristjan ġenwin, kull fejn imur huma minnu jaf. Jaf. U joqgħod attent biex jaġixxi denjament skont il-vokazzjoni li bih huwa msejjaħ. Il-dnub mhux se jiddomina fuqkom għax m'intomx taħt il-liġi taħt il-grazzja. Kombinazzjoni rajtu kif tradott fil-Bibja tal-Għaqda Biblika Maltija, taf kif jitraduċuh inti. Għax id-dnub m'għandux jaħkem fuqkom, bidlu s-sens totalment. Id-dnub m'għandux jaħkem fuqkom. Bħalli kieku qed jagħmluhom il-qalb isma' le. Pawlu hemmhekk huwa stat ta' fatt. Il-Kristjan ma jħallix id-dnub jiddomina fuq, jaħkem fuq. Mela, hija xi ħaġa perversa, xi ħaġa ħażina. Hija xi ħaġa li rridu nikkundannawha, li ngħidu l-fidil huwa sikur għal dejjem, jgħix kif jgħix il għaliex wara li jmut se jmur immedjatament il-ġenna, imqar jekk jibqa' jgħix fid-dnub u fl-infedeltà. Il-verità hija din aktarx. Il-verità hija din. Il-fidi fi Kristu dejjem twassal għal ħajja ta' qdussija u fedeltà. Ħarġa nirrepetija. Il-fidi fi Kristu dejjem mingħajr eċċezzjoni twassal għal ħajja ta' qdussija u fedeltà. Tasma' tiġi tekjar. Pawlu Galatin 5 vers 6 għax fi Kristu Ġesu la ċirkonċiżjoni u lanqas in-nuqqas ta' ċirkonċiżjoni ma jiswaw xejn. Imma li jiswa hija l-fidi li taħdem bl-imħabba. Pawlu qed jgħid liema tip ta' fidi tot. Il-fidi li taħdem bl-imħabba. Jiġifieri li jiena ngħid nemmen f'Ġesu u b'dik l-istqarrija f'ħajti, f'ħsibijieti, f'emili, f'diskorsi, nuri l-imħabba talla, dik l-istess imħabba talla illi laħqet lili. Hija l-fidi li taħdem l-imħabba. Pawlu hawnhekk jaqbel perfettament ma dak li jgħid l-Apostlu Ġaqbu fejn jgħid x'jiswa ħuti illi wieħed jgħid li għandu l-fidu m'għandux opri. X'jiswa? Ġaqbu qas biss jindenja iweġibha għaliex ir-risposta hija evidentament ma jiswa xejn. Ma jiswa xejn. Dik it-tip ta' fidi tiswa inqas minn qaqa tal-għasel. Għax qaqa tal-għasel forsi tixtri bil-flus. Dik it-tip ta' fidi illi m'għandix opri ma tiswa xejn, hija fidi finta, hija fidi tal-plastik. U jkompli jgħid. X'jiswa ħuti jekk wieħed jgħid li għandu l-fidi. Jgħid li dik li jgħid li għandu l-fidi. Tista' tgħid kemm trid.
Tista' tajt kemm tista' mhux tajt u tikteb volumi kemm għandek fidi. Imma mbagħad m'għandek xopri, tista' dik il-fidi ssalvaħ? Ovvjament li le. Mhix fidi vera, mhix il-fidi mogħtija minn Alla lill-qaddisin tiegħu. Jekk hemm ħuja waħd u marwenin u neqsim li ta' kuljum u jgħidulhom wieħed minnkom mor bisliem isħnu u xbaw minn ma tagħtuhom dak il-ħwejx li jeħtieġu għal ġisem. X'jiswa? Din ir-reliġjożità, din il-diskors sabiħ illi imbagħad x'intasru ma ssib xejn. Hekk ukoll il-fidi jekk m'għandix l-opri hija mejta billi weħda. Ħanisħu u ngħidu il-fidi il-Kristu waħdu isalvana permezz tal-fidi. Il-fatt meta aħna niddependu fuqu nafu li l-fiduċja tagħna hija fih u fih biss Ġesu jsalvana. Imma jekk verament nemmnu fi Kristu, dawk l-opri ta' karità, ta' ħniena, dawk se jkunu l-fidi weħida hija bħal ġisem mingħajr ruħ. Ġisem mingħajr ruħ għajdu li intom huwa mejjed. Ġisem mingħajr ruħ jissejjaħ katafru. Katafru. Qatt mhuwa xieraq li naħsbu dwar il-Kristjan mingħajr ma nagħtu każ il-frott tal-qdusija u tal-fidi tiegħu. Hemm frott f'ħajtu. Hemm frott f'ħajtu. Ġesu darba għal parabola il-raġel il-sit ta' dwieli u kellu dittina u dittina ma rifittax il-frott fija ma sabx, is-sena ta' ma sabx, is-sena ta' ma sabx. Il-ġardina qallu qataħħa, qaċċat qallu ħandemmilha u nisqija u mbagħad naraw is-sena d-dieħla. Fil-każ Alla jippretendi, Alla veru paċenzjuż, ma jippretendi illi minn siġra ħajja tagħti il-frott. Siġra ħażina ma tistax tagħmel frott tajjeb. Ma mill-banda l-oħra siġra tajba tagħmel frott tajjeb. Siġra tajba illi ma tagħmilx frott tiswa xi ħaġa waħda għal ħatab biex taħraqha fin-nar. Il-perseveranza tal-qaddesin. Mela qegħdin ngħidu li l-fidili jipperseveraw fil-mogħdija tal-qdusija. Kemm hija importanti din? Kemm hija importanti? Isimgħu fl-ittra l-Lut, kapitlu 12 vers 14. Fittxu slima kulħadd u l-qdusija li mingħajra, ġifieri mingħajr il-qdusija ħadd ma jara lil mulej. U kemm hawn nies vera? Kemm hawn nies li staqsihom preparat għall-eternità taf fejn sejjer wara mewtek. Mhux bil-forsi l-ġenna, forsi l-infemminem, forsi fenna fjena xi Hitler jew ma għax forsi qasqiet hemmhekk, ma daw tip ta' nies forsi qasqiet hemmhekk, ma nafx. Min qed niġġudika l-ħadd waqas irrid. Imma li naf ċert huwa fil-Bibja qed tgħidilna mingħajr qdusija ħadd ma jaraw iċ-ċalla. Għaliex? Għax f'dik il-belt il-qaddisa Ġerusalem tas-sema ma jidħol xejn fiha li jħammeġ. Alla qed jitrenjana, qed iħarriġna minn din-dinja biex meta nidħlu l-ġenna ma nistħux bis-safa u l-purità u l-qdusija li fiha. U Alla qed jgħallimna minn issa biex nieħdu pjaċir bil-qdusija u nitalmu inservuh bil-qdusija. F'ubbidjenza għal kelma imazza tiegħu. Mela nistgħu ngħidu biss li aħna sikuri u jiena nemmen fl-assigurazzjoni iva u nemmen li Alla kapaċi jagħtina ċertezza ħelwa, ċertezza ħelwa. Illi aħna mhux biss ikkonverti imma naf iva mhux kull Kristjan igawdija, kull Kristjan imissu jara u jitlob il-Alla biex igawdija din l-assigurazzjoni. Imma aħna sikuri għal dejjem jekk hemm il-darba nipperseveraw fil-fidi u l-qdusija sal-aħħar. Pawlu qal jiena ninsa ħwejjex ta' wara u nħares il-qudiem għal ħwejjex qudiemi, nibqa' nippressa l-qudiem. Dan huwa l-Kristjan matur. Kristjan matur.
Mhux dak li għamel deċiżjoni ferma fejn qalu li ferma għal talba ta' 30 sekonda u dażel. Tal-Kristjan li huwa dejjem ambizzjuż biex il-Alla jogħġbu, li tifittex l-ewwel qabel kollox is-saltna tiegħu, il-ġustizzja tiegħu. Il-ġustizzja għax jaf illi Alla huwa fidil u allura rid jonorah il-dan Alla li ħabbu tant. Perseveranza tal-qaddisin taħodha għadda bla ħaber kontra kull passività, kontra dak il-Kristjan li huma passivi, li huma birda, li huma kajmana, li huma rieda, il-Bibja tgħidilhom qumu. Int jarijiet minn bellum wieħed ħajdaw l-Kristjan. Dak huwa l-Kristjan vera. Il-bieraħ tlula rċivejt e-gospel, ittra e-gospel li jikteb hija ġew. U dik jisimha la darba salvat dejjem salvat. Once saved, always saved. Din hija il-catchword u vera. Once saved, always saved. Mifhuma tajjeb iva. Jekk verament Alla salvaku ħafillek nubietek, Alla se jżommok sa tmiem. U inti se tikkopera mal-grazzja tiegħu biex tibqa' miexi f'dik il-modija. Ħanaqrajilkom jekk ma jimpurtax. U nagħlqu biha. Mhux l-intenzjoni tiegħi niddiskuti l-kwistjoni ta' sigurtà eterna hawnhekk. Se jkolli nikteb fuq suġġett wisq aktar importanti. Wieħed jista' jkollu l-assigurazzjoni tas-salvazzjoni. U frattant ma jkun salvat xejn. Teżisti iva assigurazzjoni falsa. Ninsab ikkonċernat fuq dil ħaġa għal żewġ raġunijiet. L-ewwel, ninsab inkwetat dwar ħafna Kristjani evanġeliċi li huma spiritwalment żgwidati. Jiżattu jgħidu li huma salvati u huma eternament sikuri, iżda fil-fatt għadhom taħt il-kundanna tad-dnub u fil-periklu tal-infern. Jiddispeċini dwar l-impressjoni falsa li l-kattoliċi jieħdu minn għandna dwar il-messaġġ evanġeliku. L-Evanġelu popolari pritkat minn bosta pulpti llum huwa karikatura jew huwa kopja fjakka tal-Vanġelu apostoliku. Għandhom raġun il-kattoliċi jopponuh u jirroftaw iva. Għandhom raġun, għax dak mhux il-Vanġelu veru. Wieħed żagħżugħ ħansejħulu Ben jattendi laqa evanġelistika. Jisma' l-messaġġ u jitla' fuq quddiem meta tingħata l-sedina kif popolarment jagħmlu ħafna knejjes barra minn Malta. U anke Malta wkoll. Jagħmel deċiżjoni għal Kristu u jitlob it-talba tal-midinbin. Mole Ġesu, offendejtek, nitolbok taħfirli, tagħtini ħajta dejjem, amen. Xi ħaġa hekk. Qalbu mimlija ferħ li l-Ben jgħidu li darba poġġa l-fidi tiegħu fi Kristu, issa huwa salvat u għandu l-ħajja eterna. Jista' jkun ċert illi jiġri x'jiġri se jqatta l-eternità fil-ġenna. L-darba salvat għal dejjem jgħidulu. Jew inkella huwa possibbli li Ben arqu bih. Il-messaġġ li sema' kien ta' bilħaq il-Vanġelu veru jew verżjoni falsa tiegħu. Apostol Pawlu infatti wissina. Jekk jiġi ħadd xandrilkom Vanġelu ieħor minn dak li xandartilkom, tilqawh malajr għalilhom. Is-sejħa biex jitla' fuq quddiem hija attwalment prattika biblika, jew sempliċement tradizzjoni umana, xi ħaġa li vvinta kif nafu min? Charles Finney. U dawk li ġew warajh għamluha popolari. Is-salvazzjoni hija bbażata fuq deċiżjoni umana, jew il-Bibja tgħallem ta' bilħaq li wieħed huwa mwieled mill-ġdid bir-rieda umana tiegħu, jekk taqra Ġwanni 1:12 jgħidilna aħna mweldin mill-ġdid minn Alla, bir-rieda ta' Alla. Mhux bir-rieda tiegħi. Ġwanni jiġħadha. Ma dan qalulu jekk tiddeċiedi li taċċetta Ġesu issa, u dan iddeċida bir-rieda tiegħu. Kristjan fals. Kristjan ta' parsi. Jista' wieħed il-sen talba b'fommu mentri qalbu tkun għadha blandiema. Wieħed taqra Iżajja 29 jgħidlek dawn in-nies umuni jersqu lejja b'fommhom imma qalbhom hija l-bot minni. Tista' tgħid 1000 talba u qalbek tkun imbeda minn Alla, daqskemm invijat il-vant mill-punent. Il-ferħ huwa prova ċerta ta' esperjenza spiritwali ġenwina ewwilla l-emozzjonijiet umani mhumiex eċċitati b'ħafna affarijiet oħra. Iġvi dan xtaraħ ferħan u tgħid u issa għandi esperjenza sabiħa naqsama magħkom. Iġvi dak Kristjan daqshekk dak li qed jgħid. Jista' jkun li din il-professjoni ta' fidi tkun falsa.
X'jiġri jekk il-fidi tiegħu tintwera bla frott u nieqsa mill-opri tiegħu? U x'ngħidu jekk jibqa' iħobb id-dinja? X'ngħidu? Illi huwa tad-dinja u parti mid-dinja u x'fiera. Għaliex minħobb id-dinja u għadu Alla. U għallu għadu tiegħu. X'ngħidu jekk jibqa' jimxi fid-dalma tad-dnub l-immoralità u r-rejba? X'ngħidu jekk ma juri ebda mħabba l-aħwa? Dak it-tip ta' Kristjan li ħad deċiżjoni tiegħu talab it-talba tajjeb tfittxu ma ssibux. ċempillu ejja l-Knisja għandna l-funzjoni tagħna laqgħat flimkien nfaħru l-Alla flimkien, nitalmu flimkien, nixxierku flimkien, nawraġġixu xulxin. Le ta' nibqa' dan nippreferi nibqa' dar waħdi. Xi mħabba għandu l-aħwa da? Meta Alla taħ l-opportunità illi jixxierek ma' ħadd ieħor. Għal darb'oħra, skont l-Iskrittura dak it-tip ta' Kristjan ma jeżistix. Kristjan fazz. U x'ngħidu jekk jirrifjuta milli jimxi fl-ubbidjenza għal kmandamenti ta' Sidna Ġesu. Ben ċertament jemmel ju ċert mis-salvazzjoni, iżda s-salvazzjoni tiegħu hija gidba. M'għandu ebda raġuni biblika biex jikkonsidra li nnifsu salvat, anzi għandu ħafna raġunijiet bibliċi biex jemmel li għadu mitluf. Ħabib, jekk tidentifika ruħek ma' Ben, jekk is-sitwazzjoni tiegħek hija bħal ta' Ben, erġa' konsidra l-kondizzjoni spirituali tiegħek quddiem il-mulej, m'intix eternament salvat. Attwalment qatt ma kont qatt salvat. Darba kont mitluf u f'periklu kbir, issa tinsab qar minn qabel għax tinsab ingannat. Qed tassumi li kollox huwa sew, meta difatti għadek bla maħfra. Twarrabx bit-twissija solenni. Tkun l-ar traċedja għalik jekk fl-aħħar jum tisma' l-kundanna ta' Kristu qatt ma kont nafek. Dbiet minni int li tagħmel il-ħażen. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now